Il-Presidenza Maltija tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa OSCE flimkien mal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ għaddejjin bitħejjiet biex ġimagħtejn oħra jilqgħu f'Malta l-Kunsill Ministerjali ta' din l-organizzazzjoni. Din se tkun l-akbar konferenza internazzjonali tax-xorta tagħha li qatt saret f'Malta. Bejn il-5 u 6 ta' Diċembru li ġej, il-Kunsill Ministerjali tal-OSCE li se jsir f'Taqali se jlaqqa' delegazzjonijiet ta' Ministri tal-Affarijiet Barranin tas 57 pajjiż membru tal-OSCE. Għal din il-konferenza mistennija jaslu Malta aktar minn 800 persuna fosthom ir-rappreżentanti tal-istati parteċipanti tal-OSCE u ta' pajjiżi li jikkoperaw ma' din l-organizzazzjoni flimkien ma' ġurnalisti minn madwar id-dinja. Il-Kunsill Ministerjali tal-OSCE se jsir fi żmien diffiċli għal paċi fl-Ewropa u fir-reġjuni ġirien u dan hekk kif bħalissa għaddejjin diversi konflitti u gwerer fosthom dawk fl-Ukrajna u fil-Lvant Nofsani. Għall-OSCE u żmien ta' sfida ferm akbar hekk kif wieħed mill-istati membri tagħha, ir-Russja, jinsab fi gwerra kontra membru ieħor, l-Ukrajna. Din il-gwerra ħolqot diversi diffikultajiet għall-OSCE li topra b'mudell uniku ta' konsens fejn kull deċiżjoni jeħtieġ li ssir bi qbil unanimu ta' kull wieħed mis-57 stat parteċipant. TVM News u informat li għal din il-laqgħa tal-OSCE f'Malta ikkonfermaw l-attendenza tagħhom ukoll il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Russu Sergej Lavrov u s-Segretarju tal-Istat Amerikan Antony Blinken. Is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Chris Kutajar qal li din l-ewwel darba li Malta servit bħala Chair-in Office tal-OSCE qal li biex tingħalaq din is-sena qed tiġi organizzata din il-konferenza f'Malta. Il-ġurnata tal-5 ta' Diċembru se tkun waħda kruċjali għaliex fiha il-parteċipanti kollha allura is-57 pajjiż membri ta' din l-organizzazzjoni jiddiskutu il-futur ta' din l-organizzazzjoni u anka fl-isfond ta' eskalazzjoni li qed naraw bil-gwerra ta' aggressjoni mill-Federazzjoni Russa fuq l-Ukrajina. Malta ntażlet biex tmexxi l-OSCE matul din is-sena bla mistenni wara li ġiet nominata minflok pajjiż ieħor f'Novembru li għadda minħabba li isem Malta biss seta' jikseb il-kunsens tal-istati membri kollha. Għal din il-konferenza l-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ qed iħejji ċentru attrezzat b'dak kollu meħtieġ f'Taqali. Iċ-ċentru se jinkludi diversi kmamar għal laqgħat differenti, ċentru għal ġurnalisti u wkoll is-sala ewlenija fejn se jiltaqgħu il-Ministri tas 57 pajjiż membru tal-OSCE. Il-kap ta' Task Force tal-attivitajiet tal-Presidenza Maltija tal-OSCE, Kirsten Spiteri, tkellmet dwar xhur ta' tħejjiet u koordinazzjoni. Bdejna pratikament fi frar fejn laqajna ħafna entitajiet biex jibdew ix-xogħlijiet fosthom fuq sigurtà, fuq trasport, ovvjament u entitajiet oħra li qegħdin jassistuna biex dan l-avveniment ikun suċċess. Aħna kellna ħafna laqat mal-OSCE ġewwa Vjenna ma' segretarjat tal-OSCE daw pratikament jgħidulek kull kamra kemm trid tkun kbira saħansitra u kemm għandek bżonn kmamar u ovvjament allura aħna rridu nimxu ħafna b'dak li jgħidulna huma. Dawn l-aħħar snin anke bil-ħidma tal-Presidenza Maltija matul din is-sena l-OSCE qed ħares lejn sfidi komuni fosthom il-kriżi fil-klima u s-sem taż-żgħażagħ fil-ħajja pubblika. Matul din is-sena l-Presidenza Maltija tal-OSCE taħt it-tmexxija taċ-Chairperson id-Deputat Prim Ministru Ian Borg żaret ħafna mill-missjonijiet li għandha l-OSCE fosthom l-Ukrajna, is-Serbja, il-Kosovo u l-Albanija.